se tissaħħaħ b'mod konsiderevoli l-konnettività bejn Malta u l-Irlanda bżieda ta' 3 titjiriet fil-ġimgħa bejn il-kapitali Irlandiża Dublin u l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Dawn it-titjiriet se jiġu operati mill-linja tal-ajru Irlandiża l-Aer Lingus. Il-Ministru tat-Turiżmu Clayton Bartolo qal li apparti miż-żieda awtomatika fil-kapaċità biex jinġibu iżjed turisti lejn Malta, l-iżvilupp se jsarraf ukoll f'benefiċċji għall-aspett kummerċjali b'opportunitajiet ġodda l-ġar ta' merkanzija u pezz bejn iż-żewġ pajjiżi. Ma' TVM News il-Ministru Bartolo qal li l-introduzzjoni ta' dawn it-titjiriet se jsaħħu l-preżenza ta' swieq Irlandiżi u Ewropej lejn Malta u jikkontribwixxu wkoll għal waslit minn swieq esterni Ewropej minħabba li l-Aer Lingus ittir b'mod frekwenti lejn l-Istati Uniti u pajjiżi oħrajn mill-Ewropa. Biex ikollna konnettività aħjar mas-suq Amerikan u dak Kanadiż fejn hemm xejn inqas minn 17 l-ajruport differenti illi mbagħad wieħed jista' jaċċessa wara li jkun telaq minn hawn Malta bl-Aer Lingus. U għalhekk aħna qegħdin naħdmu sabiex insaħħu l-konnettività tagħna lil mill-Ewropa fejn sallum kellna s-suq Ewropew li huwa konsolidat issa qegħdin inħarsu illi nimirħu lejn swieq ġodda. F'inizjattiva oħra l-Awtorità Turiżmu ħabbret li isem Malta se jkun inkluż b'mod uffiċjali fl-isem tat-tim ta' ċiklizmu Taljan Politico Meta li jkompeti fost l-oħrajn fil-Giro d'Italja permezz ta' ftehim għal 3 snin bejn Visit Malta u t-tim ta' ċiklizmu. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Turiżmu Carlo Micallef qal li l-iżvilupp fin-niċeġġ tat-turiżmu sportiv qed irendi vantaġġ sostanzjali għall-ekonomija Maltija, partikolarment fl-istaġun tax-xitwa. Tħabbar ukoll li ċ-ċiklist imwieled l-Awstralja beruq Malti Aiden Buttigieg se jkun qed jissieħeb mat-tim Taljan taċ-ċikliżmu l-Politico Meta biex jieħu semm b'mod kompetittiv ma' dan it-tim u qal li jinsab onorat li se jkun qed jirrappreżenta lil Malta f'dan it-tim internazzjonali li jgawdi reputazzjoni mill-aqwa fost iċ-ċriki internazzjonali taċ-ċikliżmu.